Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Is-sena li għaddiet kienet waħda rekord fejn jitlu l-qabdiet ta' droga mill-pulizija. Fil-fatt, f'sena saret qabda ta' kważi 3000 kilogramma ta' droga kokaina. Fl-istess waqt inqabdu aktar minn 900 gramma ta' crack cocaine. Il-pulizija qabdet ukoll kważi 20 kilogramma ta' droga eroina, aktar minn 23 pillola ecstasy, 2 kilogrammi ta' droga sintetika u 17 kilogramma cat. Is-sena l-oħra wkoll il-pulizija qabdet aktar minn 156 kilo pjanta tal-kannabis u 56 sigarett tal-kannabis. One News tkellem ma' superintendent mill-iskwadra ta' kontra droga Keith Arno, li spjega kif minkejja liġi l-ġdida li tirregola l-użu personali tal-kannabis b'mod irresponsabbli, l-importazzjoni tal-ħaxixa tibqa' illegali. Wieħed ma jistax jimporta kannabis anka għal personal use, ma jistax jimporta xi illegali. U dik rajna żida naħseb jew forsi misconception, però żgur li wieħed ma jistax jimporta droga fejn jidħol kannabis l-għalih u iktar ovvjament biex jitraffika. Il-qabdiet rekords ta' droga riżultaw ukoll f'aktar persuni li tresqu quddiem il-ġustizzja. Fil-fatt, il-persuni mresqa l-qorti s-sena l-oħra fuq traffikar ta' droga żdiedu b'67% meta mqabbel mas-sena ta' qabel, filwaqt li n-nies li importaw id-droga ġol istonku jew fil-bagalja u li affaċċjaw il-ġustizzja ukoll żdiedu bi 43% fuq is-sena ta' qabel. Staqsejna lis-supretendent x'jiġri mid-droga ġala darba tinfetaħ inkjesta maġisterjali. Jekk għandek inkjesta maġisterjali hemmhekk ħajħatu l-esperti qabel il-maġistrat u l-droga tiġi fotografata fuq il-crime scene stess, minn hemmhekk tiġi siġillata ġewwa evidence back, isiru d-dokumentazzjoni neċessarji biex ikun hemm rekordja dik ngħidula chain of custody biex jinżamm rekord mill-mument li nqabdet id-droga fuq il-persuna jew fuq il-post sakemm tiġi ppreżentata fil-qorti. Id-droga tgħaddi għand il-court expert sabiex tiġi analizzata u fost oħrajn wieħed ikun jistifhem il-weight tagħha, il-pis tagħha, il-purità u t-tip ta' droga fuq kollox. U mbagħad eventwalment meta jkun hemm persuni fil-qorti, droga tiġi ppreżentata fil-qorti. Ġala darba l-każ jiġi deċiż fil-qorti ħafna drabi ssir id-distruzzjoni ta' droga fi proċess li wkoll jiġi sorveljat mill-maġistrat u ffilmjat. Is-supretendent spjega magħna kif dan ir-reat ma jista' qatt isir minn persuna waħida u normalment ikunu gruppi ta' kriminalità organizzata imsejħa bħala OCGs illi flimkien jikkoordinaw l-importazzjoni, it-traffikar u l-pagamenti ta' flus relatati ma' din l-attività kriminali. Aħna mix-xogħol li naraw, aħna naraw tipi differenti ta' OCGs, naraw l-OCGs illi narawhom iktar fuq livell għoli li jkunu ġo Malta li jkollhom il-kuntatti ma' barra minn Malta biex jagħmlu links tagħhom ma' OCGs oħrajn biex jimportaw id-droga, u mbagħad ikun hemm OCGs oħrajn ġewwa Malta biex ikunu huma li jqasmu droga fis-suq lokali. L-investigazzjonijiet tal-iskwadra ta' kontra droga ma jiqfux meta persuna titressaq il-qorti. Fil-fatt, l-investigazzjonijiet sansitra jintensifikaw biex ikun hemm stampa ċara dwar il-mod ta' kif isiru l-pagamenti u l-ħasil tal-flus iġġenerati minn din l-attività kriminali. Isiru il-korrespondenza u l-kuntatt neċessarji ma' law enforcement oħra barra minn Malta li magħhom naħdmu ovvjament fil-rutina normali ta' kuljum biex nifhmu nixxejjaw l-informazzjoni li nkunu ksibna minn dik l-investigazzjoni u minn hemmhekk ukoll tiġi estiża l-investigazzjoni biex nipprovaw nifhmu u naraw min huma l-persuni l-oħrajn barra minn Malta li qed jagħmlu kuntatti hawnhekk biex tiġi importata d-droga. Dawn l-investigazzjonijiet ukoll ħallew il-frott ta' kif is-sena li għaddiet l-iskwadra mlet qabda rekord ta' aktar minn €1,000,000 fi flus kontanti.